F'April, Malta kellha t-tieni l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. B'rata ta' 5.7% Malta kienet fl-istess pożizzjoni tal-Awstrija u l-Lussemburgu, dan meta l-medja fiż-żona euro hija ta' 11.1%. Fil-fatt mill-pajjiżi taż-żona euro kienet biss il-Ġermanja li kellha rata inqas ta' qatt b'4.7%. Fi stqarrija l-Gvern qal li dan huwa riżultat tajjeb ħafna għaliex qabel il-bidla fl-amministrazzjoni f'Marzu tal-2013 pajjiżna dejjem kellu rata ta' qatt ogħla minn tal-Awstrija u l-Lussemburgu. Ir-rata ta' 5.7% ta' qatt f'Malta tibqa' l-inqas rata ta' qatt li qatt ġiet osservata mindu l-Eurostat bdiet tiġbor din l-istatistika għal pajjiżna. L-akbar sors ta' dan it-titjib kien it-tnaqqis qawwi fir-rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ. Mentri fl-aħħar kwart tal-2012 dan kien il-aħħar 14%, issa r-rata naqset għal 11%. Din hija l-inqas rata ta' qatt fost iż-żgħażagħ mindu l-Eurostat bdiet tiġbor din l-istatistika aktar minn 15-il sena ilu. Skont il-Eurostat fl-aħħar 12-il xahar aktar minn 1000 żagħżugħ u żagħżugħa qiegħda sabu impjieg. Il-Gvern qal li dan kollu huwa frott miżuri li ħaf dawn l-aħħar xhur fosthom il-garanzija żgħażagħ. Il-Gvern qal li fix-xhur li ġejjin minkejja riżultati eċċellenti li diġà nkisbu f'dan il-qasam, il-Gvern se jkompli jseddaq il-ħidma biex ikunu ġenerati aktar opportunitajiet ta' xogħol.